Fil-qalba ta' Birkirkara tellet wirja bl-isem ta' B'salibek inti fdejtna mill-għada Armar Santa Elena wara nuqqas ta' 6 snin. Żorna din il-wirja fejn tkellimna ma' wieħed mill-esebituri Anthony Tewma li huwa dilettant tal-ġimgħa l-kbira u li għal dawn l-aħħar snin ilu jarma din il-wirja. Fil-fatt Tewma li jarma mudell ta' knisja bil-vari kif ukoll mudell ta' sepulklu, iddiżinja u ħadem il-maġġor parti ta' dawn il-modelli hekk kif għandu s-sena ta' Mastru Taxxa u li jaraw għajnejh jagħmlu idejh. Di mudell ta' knisja, dejjem nipprova dejjem nżid xi ħaġa, dejjem kull sena kont nżid xi ħaġa fiha kull darba u għandi dan il-mudell ieħor tas-sepulklu wkoll. Hawnhekk in-naħa l-oħra fiha biċċa xogħol kbira vera qed tifhemu tik daqsxejn tal-dana, però il-pjaċir tiegħi li kull darba narma u nżarma ma nafx kemm iż-żmien ħajkompli jippermettili li nkompli nagħmel dawn l-affarijiet għax iż-żmien nagħmel bijiet. Id-direttur tal-Aqda Armar Santa Elena Stephen Mallija fissrilna eżatt minn xiex tikkonsisti din il-wirja. Kurċifissi minn Lecce u mbagħad issib il-platti tradizzjonali ta' Smith. Għandna xinkwatri ta' 1700 u fuq in-naħa tax-xelluk għaw set vari li kien għamel il-kanon Kudun Vincenzo Saliba.